U bil-ftira tradizjonali tal-Maypole, illum insista tgawdi dil-ikla favorita f'dari b'riċetta bnina Maltija. Hemm tliet varjetajiet ta' ftajjar dik imħawra bl-inċova, bit-saltet Malti jew bil-kapuna ta' friska. Sajjer l-iftira fil-forn għal 20 minuta biss. Għal dan ix-xahar gawdu minn offerta speċjali fejn għall-prezz ta' 6,25 € biss tingħata ftira tal-għażla tiegħek u fl-ixkun koka tal-litru. Maypole, bħal dejjem l-ewwel fis-servizz u kwalità.